Irreġistrata żieda ta' 9% fin-numru ta' turisti li żaru Malta fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena. Sa dan it-tant matul ix-xahar ta' Settembru biss żaru Malta 176,781 turist. Żieda ta' 7.6% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Dan ħareġ minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Intqal li n-numru tal-jieli li t-turisti qataw f'Malta wkoll żdied b'6%. It-turisti li żaru pajjiżna mill-Unjoni Ewropea żdiedu b'5% fil-waqt li dawk li waslu minn pajjiżi oħra barra l-Unjoni Ewropea żdiedu b'24%. Għal darb'oħra r-Renju Unit kien l-aktar pajjiż li minnu ġew turisti fejn kienu jammontaw għal 28% fil-waqt li ġiet irreġistrata żieda ta' 18% mis-suq Taljan u 11% mis-suq Ġermaniż. Matul l-ewwel 9 xhur tas-sena ġiet irreġistrata wkoll żieda ta' turisti mill-Libja, mill-Awstrija u Russja. Intant bejn Jannar u Settembru t-turisti li żaru Malta nefqu 1.2 biljun euro, jiġifieri żieda ta' 8% meta kkomparat mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet.